Jonathan Ferris li kien impjegat mill-Aġenzija tal-Gvern kontra l-Ħasil tal-Flus l-FIAU għal fil-Qorti li l-Ministeru tal-Intern kien talbu dettalji sensittivi fuq każ partikolari li hu kien qed jinvestiga. Informazzjoni li fix-xogħol tiegħu ma seta jagħti qatt lill-Ministeru. Huwa qal li dan seħħ fi żmien meta l-Ministru tal-Intern kien Karmelo Abela. Jonathan Ferris qal li kienet persuna mis-segretarjat fil-Ministeru li kienet qed titolbu dettalji dwar il-każ meta hu ma jistax jgħaddi informazzjoni sensittiva. Kompla li pressjoni bħal din kienet iddejqu. Ferris kien qed jixhed quddiem l-imħallef Tony Abela f'kawża kostituzzjonali li jagħmel fejn qed jakkuża lill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar li mhux biss kisirlu drittijiet umani tiegħu iżda għamillu wkoll dannu finanzjarju meta telfu mill-pensjoni tas-servizz. Ferris qal li minkejja li ħafna uffiċjali tal-Pulizija kienu ġew sekondati ma' entitajiet oħra u ma ngħatax dan il-permess u lanqas reġa' ddaħħal fil-korp minkejja li għad kbir ta' uffiċjali kienu reġgħu iddaħħlu. Ferris qal li f'Mejju tal-2016 kien ġie mħeġġeġ japplika kif fil-fatt għamel biex jidħol mal-FIAU u kien talab li jiġi seconded mal-Ministeru. Fix-xhieda tiegħu kompla jgħid li bejn Awwissu u Ottubru tal-2016 Ferris kellu diversi laqgħat mal-Kummissarju Kutajjar fejn ġieli kien preżenti l-Assistent Kummissarju Marju Spiteri, iżda l-Kummissarju baqa' qatt ma aċċetta s-secondment ta' Ferris u dan mingħajr raġuni. L-FIAU kienet temmet l-impjieg ta' Ferris waqt li kien għadu taħt probation, tant li qed ifittex lill-FIAU fil-Qorti għax jemmen li tmiem tal-impjieg tiegħu kien inġust. Ferris qal ukoll li fi 17 ta' Mejju tal-2017 kien mar ikellem lill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar fejn kien hemm preżenti wkoll l-Assistent Kummissarju Marju Spiteri u kien formalment talab sabiex jerġa' jingħaqad mal-korp fejn kien informat li din ma kellix tkun problema għaliex kien dejjem qiegħda dmiru sew. Iżda din it-talba baqgħet sallum mingħajr ebda risposta. Fil-kors li għamel Ferris qal ukoll li huwa jħoss li qed issir diskriminazzjoni miegħu billi mill-2013 tal-lum kien hemm 119 reinstatement fil-Korp tal-Pulizija. Għal Ferris qed jidhru l-avukati Andrew Borg Cardona, Terris Komodini Kakija, Jason Azzoppardi u Evelyn Borg Costanzi. Il-każ ikompli fit-19 ta' Novembru li ġej.